Komplit il-kumpilazzjoni ta' xhieda brabta mal-qtil ta' Joe Bartolo ta' 73 sena u s-sieħba tiegħu Carmen Abela ta' 56 sena li nqatlu nhar il-15 ta' Ottubru f'remissa fejn kienu jgħixu numru ta' emigranti. Faisal Idrisu ta' 34 sena mill-Ghana qed jiġi mixli bil-qtil doppju tagħhom. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Gabriella Vella xedu fost l-oħrajn żewġ immigranti minn Niġerja li kienu jgħixu fl-istess remissa u li sostnew li Idrisu kien sikwit jiġilet mal-vittma minħabba l-kera. Wieħed mill-immigranti sostna li Bartolo darba kien talab lill-akkużat biex jieħu l-flus u jitlaq il-barra, kif qal li ddispjaċih li daħlu f'daru. Ieħor qal li meta l-vittma kien ikun rieqed l-imputat kien jidħol jorqod f'daru mingħajr ma jħallsu. Xedu wkoll żewġ surġenti li kienu fost dawk li marru fuq il-post dakinhar tad-delitt. Wieħed minnhom qal li l-akkużat kien ipprova jaħrab imma ġie arrestat. Qal ukoll li fuq il-post instab imqas kbir li jintuża f'siti ta' kostruzzjoni. Il-kumpilazzjoni se tkompli tinstema fis-27 ta' Diċembru. Tyson Buġeja ta' 28 sena mill-Birgu nżamm arrestat mixli fost l-oħrajn li kiser imnieħer l-eks sieħba tiegħu billi ta' diversi daqqiet ta' ponn. Waqt li għandhom tifla flimkien fil-konfront tal-vittma kienet inħarġet ordni ta' protezzjoni. Fil-qorti preżeduta mill-Maġistrat Viktor Axa ġie mixli li weġġa gravi lil mara f'residenza f'Bormla nhar is-16 ta' Diċembru u li attakka, insulta u weddida fil-waqt li beżża. Kien mixli wkoll li kawża ħsara fuq il-karozza tal-eks sieħba tiegħu u li wettaq serqa armata minn barra li kiser kundizzjonijiet tal-bejl u li sar riċedif. U wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-vittma qalet lill-pulizija li Buġija ħabbat fuq il-bib tagħha u staqsija jekk għandix xi sieħeb ieħor fejn hi wieġbet fin-negattiv. Huwa qal li hu xorta waħda se jsir jaf u ta' daqqa ta' pon f'wiċċha tant li kisrilha mneħħera u ċemplilha ambulanza. Ġie arrestat iżda kellu jittieħed l-isptari kif qal li kellu uġieħ f'sidru. Fil-qorti l-imputat infaqa jibki waqa' mal-art kif qal li ma jridx imur il-ħabs għax m'għamel xejn ħażin u xejba jmur il-ħabs għal xejn. Hawn ukoll qal li kellu uġieħ f'sidru. Minkejja li d-difiża għamlet talba l-ħelsi mill-arrest, it-talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni. Il-qorti ċaħdet it-talba għal ħelsi mill-arrest.